Meta ftit tal-ġimatilu kien qed iħussem fi-programm fuq ir-radju, Lorenz Gonzi kien stqarra l-ewwel darba lill-proġett tal-interconnector bejn Malta u Sqallija għall-provvista tal-elettriku mhux se jkun lest sakemm tasal l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jiena l-kejbil tal-elettriku mhux se jiffunzjona qabel l-aħħar elezzjoni, qabel l-elezzjoni li jmissku, ma nlaħquhx naħseb jien. Dan anke jekk skont il-Prim Ministru nnifsu dan huwa proġett importanti ħafna. Għaliex skontu jagħtina l-fakultà li nagħżlu li nixtru l-elettriku bi prezzijiet vantaġġużi. Id-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru iżda tikkuntrasta ħafna mal-mira li kienet ħabret l-Enem Malta fir-rapport annwali tagħha għas-sena 2008. F'dan ir-rapport l-Enem Malta kienet semmiet il-proġett tal-Interconnector u qalet li wara studji li wetqet kienet se tagħmel dan il-proġett bi spiża ta' 200 miljun euro. L-Enem Malta kienet qalet li l-proġett kien se jitlesta sa tmiem l-2012. Dan ifisser li l-mir oriġinali bil-kontra ta' dak li qal il-Prim Ministru x-xahar li għadda kienet li l-proġett tal-Interconnector kellu jkun lest qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-fatt li l-Interconnector mhux se jkun lest sal-2013 meta suppost li ssir l-elezzjoni ġenerali li jmiss se jfisser li l-Power Station tal-Marsa se tibqa topera għal numru sostanzjali ta' xhur oħra. U dan għaliex il-gvern dejjem rabat l-eluq tagħha ma' tlestija tal-Interconnector. Waqt li kienet identifikata bħala s-sors ta' trapp l-iswed, il-gvern diġà ġim wissi mill-Unjoni Ewropea li jista' jiffaċċja konsegwenzi serji jekk il-Power Station tal-Marsa tibqa topera. Min-naħa l-oħra waqt l-aħħar Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, id-Deputat Nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia kien saħaq li waqt id-dibattitu tal-estimi tal-Enem Malta fil-Parlament hemm bżonn li tingħata spjegazzjoni. Jiena ninsisti, Prim Ministru, li fl-estimi tal-Enem Malta ikollna dettaljatament għaliex il-pjanijiet li sa ftit ġimatilu kienu jidhru qegħdin on time issa u allura. Grazzi. Il-Parlament se jkun qed jiddiskuti l-estimi tal-Enem Malta f'żewġ seduti matul il-jum ta' tlieta.